Shahid Munir ta' 37 sena mill-Pakistan inħeles mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati li mezz b'mod mhux xieraq tfajla ta' 16-il sena. Fil-qorti ġie spjegat kif il-Pulizija tal-Assa tal-Qawra rċiviet rapport mingħand l-allegata vittma li qalet lill-Pulizija li raġel li jaħdem bħala housekeeper f'lukanda messa b'mod mhux xieraq. Hawn il-Pulizija qalula li jekk terġa' tara lill-imputat tinforma lill-Pulizija immedjatament. Aktar tard hija ratu u infurmat lill-Pulizija li arrestaw minnu fih. L-allegat vittma li kienet f'pajjiżna l-Btala kienet preżenti fil-qorti għalkemm ma kienx fl-awla u xedet minn kamra oħra permezz ta' video conferencing. Fil-qorti tfajla qalet li r-reat seħħa l-ħabta ta' 11 ta' filgħodu, il-ħin fejn jiġu n-nies minn barra biex natfu l-kamra tal-lukanda. Qalet li meta ħabbat il-bieb rat li l-imputat libes l-uniformi ta' cleaner u staqsija jekk setax jidħol ġewwa biex jaħsel il-kamra. Kien hawn il-prosekuzzjoni talbet biex il-kawża tinstema' fil-magħluq. Kif il-midja tħalli terġa' tidħol fl-awla, id-difiża talbet għal-ħelsin mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif huwa jgħix fil-lukanda fejn allegatament seħħ ir-reat. Il-qorti approvat it-talba l-ħelsin mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet u ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Petro Palamar ta' 34 sena mill-Ukranja nżamm arrestat wara li fil-qorti wieġeb mhux ħati li seraq minn żewġ residenti. Il-prosekuzzjoni spjegat kif fil-15 ta' Awwissu seħħet serqa minn numru ta' appartamenti fl-istess blokka u wara l-investigazzjoni tagħha il-Pulizija waslet tar-residenza fejn kienet jgħix l-imputat fil-Mellieħa. Huwa stmat li f'dawn is-serqiet insterqu mal-40,000 euro f'ġojellerija. Fil-kamra tal-akkużat allegatament instabu diversi oġġetti tad-ditta iżda huwa qal lill-Pulizija li dawn kienu tiegħu u xtrahom minn buġibba. Mal-wasla tagħhom fl-appartament tal-imputat intqal lill-Pulizija ħabtu u ħadd ma wieġeb minkejja li setgħu jisimgħu xi persuni ġewwa. Wara li żgassaw il-bieb kien hemm persuna oħra li qabżet fix-xaft u ħarbet minn fuq il-post, iżda dan ġie arrestat ftit tal-ħin wara. Intqal li l-imputat kienet jgħix ma' persuni oħra, iżda wara dan l-episodju il-prosekuzzjoni stqarret li hemm dubji serji jekk l-imputat hux se jitħalla jerġa' jgħix magħhom. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest hekk kif innutat li l-imputat m'għandux indirizz fiss.